sen iġġildu għal xi tazza tad-dinja mhux mid-dejra. Ekku. Mela, bonġu. X'inhu s-suġġett di l-kompetizzjoni? Dan huwa electricity saving, energy saving. Huwa proġett li ġie ispirat mit-2020 targets tal-jum. Illi jgħidu li sas-sena 2020 ħannaqsu l-emissjoni tas-CO2 20%. Din kompetizzjoni hija bbażata fuq in-nisfidjar tagħhom. Qed ngħidu li n-nisfidjar kapaċi jagħmluha din, kapaċi jnaqsu mill-konsum tal-elettriku. U hija kompetizzjoni mal-pajjiżi tal-EU hemm 10 pajjiżi qed jieħdu sehem. Li Malta hija waħda minnhom? Malta hija waħda minnhom, eżatt. U qegħdin ngħidu li r-rebbieħ ikun dak li kapaċi jagħmel l-iktar tnaqqis fil-konsum. Kif se tkunu tafu r-rebbieħ? Mela. Min se jipparteċipa f'Malta? Malta kollha? Le, jistgħu jieħdu sehem kulħadd ovvjament, imma jiġifieri id-djar jieħdu sehem. Inti għandek id-dar li qed tipparteċipa u għandek in-nies li hemm fid-djar. Ma tittapplika b'dik id-dar? U mat-tim eħe. Tittapplika b'dik id-dar. Eżatt, issa l-kompetizzjoni titħaddem fuq l-internet. Sewwa. Allura inti tikkrea account fuq l-internet, fuq il-website tagħna. Ma nafx jekk xed jidher il-websajt tal-Iva kunet jidher bħalissa ma hawnhekk ma kunux. Inti tikkrea l-account u tibda daħal il-readings tal-meter. Sewwa. Mela allura l-ewwel daħal il-kontijiet tas-sena l-oħra. U mbagħad iddaħal ovvjament issa l-quddiem. U tibda ta' aħna nkun hemm il-grafs u nibdew naraw jekk inti xed tnaqqas jew le. Inti wkoll mid-dar tista' tara u tista' tgħid wara, mela ħanna nagħmel xi ħaġa oħra. Biex nipprova nnaqqas għax m'inhiex qed innaqqas biżejjed, mela tipprova. Tamna xi ħaġa oħra fid-dar biex tnaqqas. Aħna wkoll inkunu qed nagħtu l-pariri, jiġifieri min ikun irreġistrat fil-kompetizzjoni, nagħmlu newsletters jekk iridu jċemplulna. L-ewwel 50 li applikaw qed nofrulhom illi engineer mit-tim tagħna imur b'xejn bl-aħlaġ fid-dar tagħhom, jiddiskuti magħhom u jtihom idejat jiġifieri wkoll. L-ewwel 50. Illi applikaw. U kemm jistgħu japplikaw nies għal jeli? M'hemmx limitu. Ġifieri din il-kompetizzjoni tkun imbagħad hemm bejn in-nies ta' pajjiżna jew inkun qegħdin nikkompetu ma' nies innaf fi Franza, fil-Ġermanja, fl-Italja, fl-Ingilterra. Mela, l-ewwel hemm rebbieħ ta' Malta. Sew, ir-rebbieħ ta' Malta ħajrbaħ 2000 euro premrijiet. Ok? U għavju kollu t-titlu Energy Saver of Malta Champion. Għalih, eżatt, champion. Mbagħad dak il-persuna. Jinnaħseb li l-persuna kulħadd jixtieq ikun. Mhux hekk Energy Saver Champion kulħadd. Ma parti milli għall-kompetizzjoni qed tifranka mill-but. Mhux hekk, għalhekk qed ngħidlek mhux għall-kompetizzjoni l-iktar tifranka mill-but. Mhux b'xejn, eżatt. Issa mbagħad min jirbaħ tnejn minn dik id-dar tnejn min-nies għandhom vjaġġ mħallas għal Brussels biex imorru għall-finali. U jikkompetu mar-rebbieħa tal-pajjiżi l-oħra, tad-disa pajjiżi l-oħra. Ċfiet najdu għem Spanja, Ġermanja, il-Greċja, għem 10 pajizi. Għabat il-rebbieħ jirbaħ it-tazza. U li ma website li jitlu fija? Mela, l-website hija mt.theclimatecup.eu. Jekk iridu ċemplunna, għem il-telefon number fil-ħini tal-uffiċċju jistgħu ċemplunna. U aħna lesti li lejnuhom ġifieri anka jekk iridu ngħidhom nagħmlu registration fuq l-internet, forsi m'għandhomx daqshekk esperjenza tal-internet, lesti aħna li ngħidhom. Jiġifieri ġalla darba inti tapplika u tagħmel din ir-reġistrazzjoni u tiġi aċċettat inti din id-dar, din il-household, qed tipparteċipa fiha l-familja kollha. Eżatt, importanti li kulħadd jagħmel sforzu fid-dar. Mhux ikun hemm min ma jagħtix każ u min jekk iridu jaħdlu fit-tazza. Pereżempju, jien naf min m'għandux esperjenza ta' x'inhu huma pereżempju l-iktar affarijiet li jaħlu fid-dar. Tinformawh x'għandu jagħmel li huma l-affarijiet li għandu jitfi jew jixal jew jagħti tant ħin limitat lil dak l-oġġett li jaħdem bl-enerġija elettriku pereżempju. Aħna meta anka lil dawk li ħammorru fid-dar tagħhom u anka dawk li ma jieħdux l-energy audit, xorta ħankunu qegħdin ngħinuhom ġifieri. Xorta. U meta tagħlaq l-applikazzjoni? Jistgħu applikaw meta jridu għax l-applikazzjoni il-kompetizzjoni tagħlaq f'April tas-sena d-dieħla. U inti tista' tapplika meta trid. Ġifieri fetħet ilha, imma jekk m'hemmx fejn tapplika dil-ġimgħa tista' tapplika xahar ieħor, whatever. Ġifieri m'hemmx ngħidu deadline ta' meta jridu japplikaw. U din hija inizjattiva ta' min? Hija il-kompetizzjoni funded mill-fondi tal-inju tal-Intelligent Energy Europe.
kompanija lokali li għadin neħdu s-seba u il-flus ġifiri il-premju jimur direttament għandik id-dar. Għandik id-dar, forse. Katja, grazzi ħafna jena, somma inizjattiva sabiħa di żgur, mhux forsi. Met nitħajja li parteċipa fiha jiena x'wet milli nipprova nara kif nagħmel. Hemm ħafna benefiċċji hemm benefiċċji divari. Anke inti tkun taf li dak li qed tipprova tagħmel qed jirnexxilek tekonomizza u tnaqqas mill-enerġija. Jien naf ħafna nies bidlu pereżempju l-bozz tagħhom tad-dar minn halogen għamluhom energy savers pereżempju. Naf illi anke ħafna nies issa minn energy savers qalbu għall-LEDs. Apparti minn bidliet ta' equipment, hemm ukoll bidliet ta' kif tużhom. Ta' kif tużhom. Anke affarijiet li m'għandhomx jaqsmu mal-elettriku tipo li tagħmel shading pereżempju. Biex inti tifranka mill-flus li taħli biex tkessaħ id-dar. Li tagħmel tinda pereżempju fuq fejn għandek ix-xemx. Ekku. Dik diġà għedtejn u tnaqqas jisu by one degree il-temperatura ta' ġewwa. Ċifiri kol ħaġa tejn. Katja, grazzi ħafna, nisperaw li konna ħafna b'nis jipparteċpaw fi għadi. Sa 2020 rridu naqsu l-emissjonijiet b'20 fil-mija, ġifiri biex ħaġa faċli di, biex naqqas b'20 fil-mija. Ġifiri, però nisperaw li rnexxilna kollha kemm aħna nixbdu ħabel wieħed.